Irridu nagħmlu lil Maltin u l-Lawċin Sinjuri Żgħar. Dan huwa l-mod li bih il-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva l-viżjoni tal-Gvern fil-budget li se jitressaq il-ġimgħa d-dieħla. Irridu nagħmlu lil Maltin u l-Lawċin Sinjuri Żgħar. U dak li aħna lantana fil-pajjiż li l-foqra intellawhom il-fuq, li l-ħaddiema insaħħuhom, li t-tfal tal-ħaddiema immexxuhom il-qoddim, li l-middle class il-ġdida nibnuha u iva, li l-Maltin u l-Lawċin nagħmluhom Sinjuri Żgħar f'pajjiżhom. U din folla kbira li nġabret fiċ-ċentru Laburista tal-Imsida fl-ewwel attività politika wara l-waqfa tas-sajf, Dr. Muscat fakkar fil-pjanċar tal-manifest elettorali li vvota lih il-poplu b'saħħa fl-2017. In-nota li pajjiżna qed jirreġistra fost l-inqas rati ta' qatt, iżda l-pjan tal-Gvern imur lil hinn minn hekk. Hawnhekk issa il-qabż oħra l-isfida l-ġdida illi għandna l-futur. Li inti mhux qiegħed hemmhekk biex l-għan tiegħek fil-ħajja li sempliċement taħdem, ix-xogħol huwa l-essenza ta' kollox. Imma li dak ix-xogħol iwassal għal kwalità tal-ħajja aħjar. Determinat, Dr. Muscat qal li ma jridx sitwazzjonijiet fejn ġenituri ma jkunux jistgħu jixtru lil uliedhom dak li jkun ħaqhom. Li inti sserraħ rasek li t-tifla jew it-tifel tiegħek meta taf li jistħoqlu xi ħaġa, meta jitolbuk xi ħaġa li ħaqhom, inti tiddeċidi jekk tixtrilhom xi jew le, skont id-deċiżjoni tiegħek jekk ħaqhom xi jew le, mhux jekk għandek xi jew le flus biex tixtrilhom. Joseph Muscat spjega fid-dettall kif grazzi għall-għaqal tal-Gvern l-ekonomija ta' pajjiżna mhijiex dipendenti fuq settur wieħed. Ġifieri f'kull qasam huwa ekwivalenti. Il-manifattura hija importanti daqskemm huma importanti s-servizzi finanzjarji. Il-gaming huwa importanti daqskemm huwa importanti t-turiżmu. Ġifieri jekk minn ximkien ikonna problema, mhux jikrolla kollox, imma għandek il-biċċiet kollha l-oħra li jidħlu biex jwiesnu. Dak li jfisser sostenibilità. Anki jekk fl-aħħar snin żdiedu l-pagi, il-Prim Ministru fakkar kif kellu jkun Gvern Laburista li wara 25 sena żied il-paga minima. Żied ukoll il-pagi tal-għalliema, tobba, infermieri u LSAs. Dr. Muscat temm l-impenn li l-budget għas-sena d-dieħla se jibni fuq ta' qablu biex ikompli jtejjeb il-kundizzjonijiet tal-għajxin tal-Maltin u l-Lawċin kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.